U sinjuri, nilqawkom għat-tieni edizzjoni ta' The Malta Barbecue League. Din id-darba verżjoni rooftop. U għal darbohra reġanna dan id-daqxejn ta' supermarket xkejken hello pero fieħ minn kollox. U minn ftit ieħor it-timijiet tagħna seħtlu hemm ġew u permezz tal-ingredjenti tagħhom se jippruvaw jaqdu il-platt li aħna qed nistennew minn għandhom illum, mhux hekk? U laqgħet insemmu timijiet kollox għandna 12-il tim li ħajkunu qed mhux jiġġieldu, isajru. Isajru biex jieħdu il-medalja uffiċjali ta' The Malta Barbecue League it-tieni waħda u 5,000 euro cash. Naraw minn huma t-timijiet? Tlaqna. Yes, boss. Ma għanna l-Mark għandu 37 sena u xogħlu propju u flikel, għax huwa xef. Minn meta kien żgħir Mark kien jipprova jsajjar, jesperimenta u jipprova ingredienti ġodda u riċetti varji biex bekk beda jaħdem fil-ċina ta' 17-il sena. L-Mark daħlu fil-kompetizzjoni n-neputi tiegħu Irvine. U dan huwa n-neputi Irvine għandu 17-il sena u daħal f'din il-kompetizzjoni li jemmen li jista' jġib iktar esperjenza meta kien iżgħar kien jitpaxxera lin nannu tziju jsajru u minn hemm beda jħoss ġibda lejn it-tisjir. Kellhom mumenti fejn ġieli ħadmu flimkien fil-ċina u jisqu lil ħaddiema kienu jirrispondu għalihom bħala yes boss u baqet imnaqxa bħala frażi li jgħidu l-ġuxin u bekk semmew it-tim tagħhom yes boss. Danu Renton għandu 22 sena u jaħdem bħala System Administrator. Xogħlu m'għandu xejn x'aqsam ma' tisjiru jħobb il-karozzi iżda okkażjonalment iħobb jitfa' xi ħaġa fuq il-barbecue bekk iddeċieda li jidħol għall-Barbecue League. Dan l-ħabib ta' Renton, Ramses għandu 23 sena u self-employed. Ramses ukoll iħobb isajjar speċjalment fuq il-barbecue u forsi jaf isajjar ftit iktar minn sieħbu Renton. Renton u Ramses ma użawx l-ewwel ittri ta' isimhom biex isemmu t-tim iżda żammew relatat mal-barbecue. U peress li waqt it-tisjir fuq barbecue probabbli tibla ħafna duħan dawn nażlu li jsemmu t-tim Up in Smoke. Dan huwa Ramses għandu 31 sena u jaħdem bħala pulizija. Il-passjoni lejn ċina bdiet meta kellu 15-il sena. Beda jaħdem f'restorant wara l-bar u kien wera x-xewqa li xtaq jidħol jaħdem fil-ċina. Bekk li mallem tiegħu taħ dan iċ-ċans. Meta spiċċa s-sekondarja daħal l-ITS. Dan huwa Ruben għandu 47 sena u jaħdem bħala instructor u aviation officer. Ruben ilu jsajjar għal daw l-aħħar 40 sena u l-ambizzjoni tiegħu hi li xi darba jmur fl-ispazju u jsajjar għal Richard Branson u Elon Musk. Ramses u Ruben ma kienux jafu lil xulxin qabel, iżda t-tim tal-produzzjoni laqgħhom biex għaqdu t-tim. Ma kienux jafu ser isemmu t-tim, però mbagħad ħadu l-ewwel ittra ta' isimhom u ħareġ l-isem RR Gourmet. U dawn huma t-timijiet tal-lum. Iva, issa wasal il-ħin biex indaħlu xi ħadd daqsxejn kif taqbad tgħid. Illi jkun jista' jdurhom, ikun jista' jgħinhom. U biex inżommu Kien ġi u kien inserta burger kien inserta. issa naraw il-lum xejn. Imma iktar minn hekk biex inżommu tradizzjoni stidinna l-istess wieħed tal-ewwel wieħed. Għax aħna kollox. L-amorna tajjeb reġgħu.
Nilqakom fil-bar fis-setup il-ġdid tiegħi. U għandna n-nies ukoll. Hello, kif intom? Ġa waħda ċabċipejja tlaqna. Għax dis-sena għal-grazzja talla nistgħu. Għax meta ġideni naħseb konna għadna, mhux konna għadna, Konna rġajna bil-restrizzjonijiet mara. Abjad jew aħmar. Jiena abjad. Mela. Armaj bl-imbejd Ej. Sawra kif bil-cocktail. Versi tajt. Inti abjad jew aħmar. Jiena aħmar. Mela ħanferra lija. Dan, kif Ester. kienet dis-sena li għaddejt minna? Tajba kienet, ta' jmin ovvjament kena naqra ġen bil-Covid, Għala u batir ekku. pilija kollox, u? bil-mod il-mod iwa sissa. Ċinċin. Għamlu cheers fuq Saħħas. għadjera. Għal sen oħra. Ekku. Kont il-ftuħ tal-ewwel programm u qed niftħu tena sensiela bik ukoll. Thank you. Napprezza. Kif kien il-feedback jekk tiftakar? wara? Tajb ħafna, ħanajlek, ħafna. Issa sena l-oħra nsertajt inti għal-burgers, ġifiri xi ħaġa. Mhux hekk. Dis-sena, imraħ f'xi ħaġa hekk ġdida f'ġtib ta' ikel partikolari x'naf id-dem Isem, palissa fuq l-Asian bat palissa. Asian restaurant. Fimni, għallum, d-darba għanna sezzjoni sħiħ anka fil-supermarket. Tajjeb, tajjeb. ġifiri. Asian u dar waqt ħaniftaħ pizzerija. Nabu Tajjeb. naqra differenti. Ġifier nistgħu nibqgħu nġibuha għal kull tip ta' judging, tajjeb? Pizza tajba fil-barbecue, għax dejjem. Tista' tagħmilha, Tista', tista'. Ija, bħalissa dejjem bil-proċess nippruva mhux dejjem ġewni Fil-fatanti fuq tajbin. il-menu jena, għandi grilled pizza. Vera Tajjeb. tajba. Ma Daniel ħankunu qed nintaqgħu matul il-programm kollu ħajkun qed idur ukoll mal-kontestanti tagħna qed jom xi pariri u forsi anke imma qadrhom xi naqra. Issa, ta' min nispjegalkom li l-ewwel ftit programmi li se taraw, it-temi ħajkunu abbinati ma' pajjiżi tajjeb. Fil-fatt, minn hawn ftit ieħor ħanikxfu l-ewwel pajjiż u l-parteċipanti tagħna hemm barra ħajkollhom isajru xi ħaġa illi tirrifletti il dan il-pajjiż. Issa xi sajru dik fidejhom. Tagħna dan. Nikxfu? Nikxef. Mela ħa nikxef u inti mbagħad orilhom daqsxejn iktar. Tajjeb? U illum il-parteċipanti tagħna ħajkollhom isajru fuq tema Amerikana. Amerikana! USA. U bdejna bil-kbir bl-Amerikani. Għalkemm dawn tista' tgħid li saru famużi għal barbecue minħabba l-influss ta' kulturi Afrikani tal-Karibew u min jaf xiktar. Fil-bidu t-tisjir kien isir bil-mod fuq it-skuk. Dan l-istil huwa magħruf bħala barbacoa fil-Karibew. Meta l-Ispanjoli bdew jiskopru l-Amerika, allura skoprew il-barbecue wkoll. Magħhom ġabu wkoll il-ħall u l-ħnieżer. Anke l-barbecue sauce twielet fil-kolonializmu Spanjol u allura illum nistennew din it-tradizzjoni kollha fil-platt tal-parteċipanti tagħna. Din u abbundanza għax l-Amerikani kollox kbir jaraw. God save America. Mhux kontent bik, eh? Ejja, ma x'nagħmel għax is-sena l-oħra min kien jaraħda. Kenna dil-ostrina ta' buttuna. Tajdi li xostrina. Kull darba li tafassa. Buttuna l-ħamra. Xi ħaġa ma taħdimniex li kellna qisu n-nar jitla. Allura dis-sena Ara xamel, sinjori. dinja sistema. Ħanina dinja. Imma hija sistema vera tajba għax kull ma tagħmel taqbad zokk. Ġifier tagħmel 3-2-1. Ingara u kif ingara jola, ma Jola. jola dan ta'. Mela. Bat naħseb aħjar tesaq naqra hekk. Mela, Lesti? kontestanti lestu ħajtikom it-tritu għandna. 3, 2, 1. Le, tiġru xej għax ma ġara xej, ta' jiena ħantilkom, għax jiena ħan iprofa nagħmel wkoll. Mela. 3, 2, 1, intilqu!
Team 1. Irvine u Mark. X'qed nagħmlu? Mela, l-lum sa nagħmlu surf and turf, platt Amerikan, b'daq ġej differenza ma. Noħolqu bażi ta' hops, ma morru daqxej homemade chili sauce, se nigrilljaw il-pineapple, u mbagħad nibqgħu nibbiljaw fuq il-ribeye steak, li ovvjament sa tiġi msajra rare, lobster, Ovvjament. inkella ma jistax ikun surf and turf. U wara sa nagħlqu ntfaw il-bone marrow għal fuq, bone marrow għal modullum tal-għadam diġà tfajna fuq il-barbecue hawnhekk. U nagħlqu bih, minflok sos għannużaw lilu bħala battery fatness taste. U tfajtu bil-lest. Għax jieħu l-ħin. Jħulħin. Irvine, inti rajtek tagħmel l-sweet chili sauce u għedna l-lobster. il-lobster qiegħed hawnhekk, Ejja. qed tittieħed ċans jiġi ftiegħu. Eżatt. Tajjeb mela, minn hawnhekk għalant timtu għalant san. Mela, tela fil-bandira tal-Amerika u intom se tagħmlu? Mela, aħna deċidejna ħanamlu lobster rolls, ħanamlu kol Philly cheesesteak sandwiches, kif ta' għanna ribeye, għanna lobsters. Għanna u koll għaddej. ħaġa Amerikana, ġifieri, sew. Mela, l-Amerika jħobbu ħafna Ma għandhom. nafix din. Crayfish. Jina għandna ħdija lobsters. kont immur jew xi sausage ta' ġek kont immur. Aħna deċidejna mmorru xi ħaġa daqsxejn iktar Raffinata. ekstravaganti. Tajjeb, Daqsxejn tajjeb. differenti. U Għanna l-bone marrow bħalissa għanna fuq xi xiet int, ċed tagħmel? Jena jett chicken wings u għandi anka il-corn on the cob, naqra season jgħajtom u tfajtom għax jihdu naqra ħin u għandna l-corn on the cob b'dilk nieħ bil-botiru naqra seasoning. Issa l-corn on the cob ikolli ngħidlek li hija Amerikana. Iva, Għamba, le. sewa. Kollox Għandek Amerikan. ukoll fresh herbs, ġifieri. Naqra dan- rosemary għal mal-bone marrow. Sewa. Ma ħallikom taħdmu xbin bil-kwit tajjeb. Jiena nittantakom iktar ta' meta kun hawn xtiekol. Bella, qabel ma nieħu l-kumment minn għandkom, hawnhekk għandna Curious Fact ta' Malta nisa ngħidulhom. Mela hawnhekk għandna l-Ramses T. U hemmhekk xejjer li waħda ħuduh naqra Ramses. Ramses A. Mela hawnhekk għandna tnejn mill-erba' Ramses illi għandna f'Malta. U nsertaw li telaw bil-polza fl-istess ġurnata biex jikkompetu kontra xulxin. Għana x-Curious Fact dik. Ramses, x'qed tagħmlu? Mela, kif rajna l-bandira tal-Amerika, morna mill-ewwel moħna mar fuq Texas, peress li bħala l-Amerikani, bħala barbecue, iħobba l-Texas huwa wieħed mill-iktar states famużi għal-barbecue. U qed ħanamlu Texan rub beef, u ħanamlu wkoll qed nagħmlu barbecue sauce, frisk. U fih ħanimarinaw it-tiġiġ. Ruben, inti, xin il-rwol tijak jittamel Xogħol bħal? li għamilt il-rub, għax Ruben, rub, allura għamilt naqra rub diġa lesk, bil-prodotti insomma li għalli. Xe tisir hawnhekk? Hawnhekk hawn il-barbecue sauce, għamilni ħissa diġa lesk. Hawnhekk qed nara xi frott. Xawħa? Kawħa.
Ħawħa. Mela, ħawħa, Alright. mek ħanamlu grilled pineapple salsa. Sniet intelfek eżatt ħalt li. Ma ġara xej, ma ġara xej. Eħe. Mela, u dik ħatisserva ma' Texan beef. Mela, un batet nara daqxie effett għandek il-kola u xek. Eżatt, il-barbecue sauce qed nagħmlu bil-koka. Tajjeb, ġifiri ħatkun qed titfgħu hemmhekk biex mal-pineapple. Le, il-barbecue sauce. Alright, ħażidlu l-kola. Qed isir bil-koka. Tajjeb. Alright, ħanħallikom għal-kwiet jiena. Tajjeb. Buona fortuna, Ramsisijiet u Ruben ukoll issa raqgħet. ċin, xef. Cheers, boss. Wieħed għalik ukoll hija. Ma għadha ġaxħed li għarmaj bil-cocktails dis-sena u koll, Dis-sena sena versatili ħafna. Ma ngħidlek mhux għax fitxu ma. Tajjeb. Għandek ta' Nurikom Għandu għal l-għada. Mux xoffarijiet għamiltu xoffarijiet. Chef, Ħajli, boss. mela, kieku inti ġejt prezentat bit-tema Amerikana Aha. u b'dik il-pantry, xkont it-tina? Naħseb jena kon nafas naqra fuq affarijiet aktar differenti. Jisumħat mora xaġa raffinata, meta Eħa. Għax American food huwa naqra salvaġġ. Eżempju, jien kon nitħajna me xi corn dogs, li huma eżempju kun salzet bil-pannura, deep fried. u għandhom kollox, għandhom it-tqi, għandhom. Le, pentri għaw għandek biex tagħmel affarijiet. Jekk rajt sew ma ħadd minn ribs, Ma naħsibx laqas ħatta ma bil-burger. burger, biex hekk. Vjera, Imma anka eżempju bħala sajd, eżempju l-Amerikani, l-iktar ħaġa li jużawha cornbread, coleslaw, nisperna għadni ma rajt xejn minn dal-affarijiet. Ġifieri rajt naqra affarijiet eħer kif qed inti raffinati. Naħseb provaw joħorġu ftit out of the box, imma Eżempju jiena kieku kon nagħmel eżempju daw għandhom sija. Chowder, eżempju, daw għandhom. ċawda dik is-soppa li naqra dik Eżatt, u hekk. eżatt, għandhom ħut, selection qawwija. Kon nagħmel clam chowder u ribs. Qed tifhem naqa cornbread, il-cornbread ma' ribs tal-bliħ. tafx qalli fil-bidu. Illi jitħajjar jieħu sem. Ejja, Issa tista' dis-sena tajb li ngħidu. Dis-sena ftaħni għal kulħadd. Kontra ta' saladit li Ma konx kienet naf, għal-nies ma konx emmiċer. Imma li mbagħad nitilfu kek le ħallik. Isma' intu dawra miegħek xef? Tlaqna. Yes boss, mhux għalik, għalihom, hekk jisimmu dat-tim, hekk jisimmu Yes, dat-tim. boss. Mela, xef, Ħajli ilek id-dur, smajt diġa xed jam mhux ngħidu spjegalek. Hemm xi ħaġa li tixtieq issaqsi. Li xtaqt insaqsi bissu kif ħajsir il-plating. Għax dis-sena tajb li ngħidu biex tkun taf illi kull tim għandu l-istess platt għal kull episodju. Tajjeb, illi restrinġik ftit u xek. Mela, biex rajt il-platt li kien daqxej zaħir, kellna ndawru daqxej il-pjanijiet li għall-ewwel rajna. Allura sammorru tip ta' Amus Bush style. Sorry. Daqxej kelma tqila naħsebux. Family ftit. Mela, Amus Bush ġifieri meta inti qed tiekol affarijiet żgħar. Bażikament f'gidma waħda inti qed idduq it-tomit kollha. Nispera li jekk ħajkollok iktar minn ma ħadax, tajjeb li kulħadd tidduqu. Ilek Ejja, tberri. Fil-fatt il-ħobs qtajtu għal xiex Ejja. Ġifieri, xef, jekk tgħidli għax l-Amus Bush għamiltu naqra ikbar, ħabba denni. Alright. Xef, Xef, Alla jibirku. issa mela qed naraw il-laħam qed isir, għandu l-bone marrow, għandu l-lumi, għandu l-pineapple, għandu x'interessak hekk minn dal-platt. Fem, l-ingredienti kollha sbieħ, pero għadni impressjonat kif ħajsir il-plating. Ġifieri, inti ħadd tagħmel ribeye, għandek ribeye, bone marrow u għandek Lissa il-lobster. nibdew għanamlu il-grilled pineapple biex ikollok sweet taste. So għandek il-ħobza, għandek il-pineapple, strip tal-laħam, u mbagħad nagħlqu bil-lobster. Il-bone marrow sa jservi bħala sos, fat sauce. Ġifieri ħan ikol di, eżempju, Eżatt. minn ħajkun ħajkol Eżatt, u ħajkollu 3 layers exactly. tal-ġen. Alright. Irvine, int, xettejnu li t-siju. Jena għamiltu il-botir. Għawedna ħalli nitilku Ir-rab. il-lobster. Għan id-dipjawħ. U għamilna sos. U Irvine qiegħed hawnhekk biex jabbi.
Mela. Rajtu. Jelekket. Rajtu, għalli għaxħots tal-bidu, wis. Użgur. Wis. Jiet miegħi biex jagħmel il-posi. Mulli emmejja tlaqna xef għat-timlin. Ġejna niffittawkom issa qegħdin tnejn. Tajjeb. Xef, daw jekk fimt sew, ħajamlu xi ħaġa li ma smajbija, ġifieri jista' jkun ignoranti jiena forsi sewwa. Li hija Mhix ħaġa komuni Malta ma. Eħe? Lobster rolls mhux komuni Malta. Le, kif se qed ħabbatkom da xogħol jew le? Sissa mexjin tajjeb, ta' mexjin għanna timer tajjeb. Hemm l-affarijiet chicken wings u l-corn on the cob u l-bomero għaddejn. Noqgħod naqa' magħhom jiena Ramses qed jħossib għax nagħmlu l-Philly cheesesteaks u qed jħossib is-sos biex nagħmlu mal-lobster u issa nisiżinjawhom nitfgħu l-lobster bil-mod. Il-lobster ma tantx ħin ħabba li fuq il-grillja. Ma qed nara ħafna ingredienti. Il-plating kif ħajsir? Ħatamlu lobster roll u Philly cheese daqqa? Għax kompletament differenti l-affarijiet. Bezzun. Ġiġ bsiesen ġifieri. Eżatt, u bat għandek Tajjeb. il-bone marrow, ħajkonna naqxejn ħobs bl-olive oil, ħajkonna l-corn on the cob ukoll, Alright, dawn, tajjeb. u chicken wings. Isu platter ħanamlu aħna. Alright. Platter ġo platt. Fem l-Amerikani jħobbu jagħmlu il-petri ġifieri. Platter ġo platt. Mela, xef, diġa beda jnaddaf, qiegħed il-qudiem donnu. Organizzatu. Ruben, bil-lest? Sija għattu li fil-bidu kulħadd jgħid li sija. Tgħaddi. Imma sija x'taħseb fara? Jiena pożittiv qed intajjeb, imma hu naqra negattiv qegħdin nara t-tazza naqra mimlija u naqra. Għalek tim. Isma, sef, xed tara hawnhekk? To be honest għadni ma nafx eżatt ħajamlu spjegaw l-ewwel hawnhekk għandkom ir-ribaj, di ribaj. Le, taljata. Taljata mill-nila rab, il-Texan rab. Alright. Ġoħna Southern, sawa. U għammek għanna għannu skewers u koll. Banan il-corn on the cob. Ġifitu ħatamlu tip ta' platter ukoll. Isu bej platter, platt wieħed, imma mux. Mhux hekk. Ġifitu ħajkonna platt li ħajkun fih taljata. Kemm jistgħu ħajkun chicken Plat skewers. salvaġġ la Amerikana. Fem Amerikani. Goff. bullek. Ramses, ma ċej. Inti qiegħed negattiv. Spiega nafu l-barbecue sauce. Dan barbecue sauce homemade. Eżatt. Ħannużaw bħala marinate. Ejja taħna Ma prova. nistgħu nġibulu. Hemmhekk. Tili tajjeb. Ħasila Kun tajba. onest, ċef. Ħanara u Kun nara. onest. Nara u nara. Rebs istuħux għalik jek ħanillek ħazin, alright? Xjonsu jew xandu tajjeb. Tajjeb ħafna, pero spicy ħafna. Għalija tajjeb, pero mandux tomata barbecue sauce. Għandu bżon iktar smokiness, jekku smoky barbecue. Xista ħantuħ miegħu fil-marinate ħantuħ lasel miegħu għalhekk għamiltu aktar spicy Alright, ħalli. alright. Le, pala spicy sauce tajjeb. Le u spicy Emma u mhuwiex- spicy m'għandux barbecue propja. Shooter Aha. kważi. Le, Shooter. jiena. Mux nofendik, tajjeb. Mandux tomata barbecue sauce, ġifja ħeriddu għabel. Ejja, fidejkom, mela ħaħalkom fil-kwit aħna. Ħaddukom iktar ċans u baqalkom bejwet war nofsija, tajjeb? Den, Yes, sir. mela, dornjom kollha. U jiena fil-bidu kellek jisu opinjoni bum. Ija, ija. Kellek ideja fej ħajmorru, ejja ma jedux kif Le, ħajmorru. mux hekk. Ma kellek ideja taqt li daw għanda tu għatri. Aha. U għadortom biddiltna għalsi. Għax, meta bdejna ndur naqra, bdejt naqra l-execution tagħhom. Kien hemm xi affarijiet li mhux bunix, doqna xi ħaġa li ma tantx ovvjament. Għax I mean, Texas huwa ġi affarijiet, sorry, Texas huwa tliet affarijiet, guns, hot sauce u barbecue sauce. Qed tifhem ġifieri u ċerta flavors rajthom overpowering. Ġifieri toqgħod naqgħod attent jekk ħatajt huwa Jistaw jikorreġuħ taħseb? jista' jkorreġuh imma Issa, ovvjament- Jena ma nafx jek indu ngħidux, però Mike minn timna, tim 1 tajjeb, jizbos, beda jgħidlu kif Kif jikorreġi. jista' Għallu smoke, għallu aħraq ftit l-alkohol tal-bourbon ġo. Beda jgħinu. Ġifiri vera xaġa sabiħa. Però- Pero jendru tim, nibdew minn jizbos l-ewel tim. Alright. Kif xtaħseb? Efem, bħala flavors u xpun li mhux bitnix ħafna to be honest li ħasem ma la mużbux. I mean, fibet mandi xej kontri ta' ġifresh, nice guy ma nafux u hekk imma I mean, jekk għadin fuq American team ma konċ indaħal la mużbux. Ma mużbux jgħat fisser xi ħaġa żgħira. U Franċiża. Franċiża bil-flavor. Fil-fejn fimxira. Għalda, Kif jifhem. monta xaġa jizatapa, sekk. Ġifieri mużbux is xaġa żgħira full of flavor li jissoltu jagħtu meta eżempju tmur restorant qabel l-starter. Aħna
American team, ma xint tmur American team għandek Kollox. trejt tal-ħadid, Kif dejt najt insalvaġġ, taf kif? tifhem għalek. Ġifieri dik tafatina għalura, għax jiena xtaqt nara xi ħaġa iktar naqraf, kieku eżempju għandu ribaj u l-lobster u hekk, kont nagħmel ribaj, lobster tail fuq għax xebba garlic butter, qed tifhem, u bone marrow fuqha. Għax l-Amerikani jekk jieklu. Issa, hekk immorru għal team 2. Team 2 għan lobster involut. Team 2 ħajjarni ħafna, però li inkwetani li ma nafx fi ħajmel Philly cheese u lobster roll f'daqqa. Ħajjar ifoka fuq wieħed minnhom għax dawk huma l-iktar żewġ affarijiet tal-Amerika li huma popolari, Philly cheese steak u lobster roll. Ġifda hemm restaurants l-Amerika. Ma bħala tema hija tem. Hija tem. Ġifieri hemm restaurants li speċjalizzaw f'waħda minnhom. L-Amerika hemm restaurants li servu Philly cheese biss u lobster rolls biss. Però għalija u riskju kbir għax speċjalment Philly cheese, if you're making a Philly cheese, you have to make a promise. Dik hija, l-laħam ikun mqattar xebba basal karamellizzat u provolone. Provolone di ma rajtum kien hemmhekk. Imma jekk tirnexxielhom. Jekk tirnexxielhom they're gonna blow everyone out of the water. Jekk tirnexxielhom. U lobster roll istess, però lobster roll huwa diffiċli ħafna. L-ewwel ħaġa l-lobster roll tituża brioche. Diġà kif qataw il-ħobs diġà nkwetawni għax il-ħobs rajthom għaddu ħażin. Kellhom brioche hemm. Għandhom ma l-ħobs għandhom għażla inkredibbli. Dejjem jimpressjonaw bil-petri naraw hekk. Npressin ruħi. Però if they pull it off, però il-lobster roll u Philly cheese daw għażlu żewġ iconic American items. U ħajkollhom in-noqqasijiet żgur. Jiġifieri lobster roll speċjalment. Fil-fatt dejt inkellem ir-Ramses kien ħajuża t-tail biss. Jekk tagħmel lobster roll tituża l-lobster kollu. Dak huwa il-flavor, l-aqwa flavor huwa fit-tail u fil-claws. Tifhem però l-claws huma importanti. Morru għal team 3. Jiena rajtek bħal meta tieħu shooter. U jaħsdek. Kellu l-backfire. Il-backfire. Mhux hekk. Ħana raġu naraw replay. X'kellu? Team 3 ju. Team 3. Ja, xu għal ħajamel smoky barbecue sauce u għekku jena, ovvijament inti li biex induqu u xindoqtu talat li pressjoni. Ġiviri, il-sos tajjeb, għax tefallu l-koka, pero rispet kollu leħ, ovvijament. Dan huwa competition u barbecue sauce mandu tomma xej ta' barbecue. Ġiviri, jena, beda nduq barbecue, nkun dik smokiness. Ġiviri, jena li jek ma jamlu barbecue sauce ma jużawx smoke essence, jew molasses, għalija problema. Għandi feeling li s-sos ħajtfaw il-baħar. Bħalissa u għaffaċ, li t-rejt 1, 2, 3 fuq execution. Bħalissa. Minna ma tajdenna. Minna ma tajdenna. Fattinix il-gost. Għadni diffiċli. Għalijiet li tal-umma. Għadek mux 100%. Għax għetnarom serin tajje, pero koll għandhom tafu ta' tmur tamel testa karozza. U taqbess stop sign u daqsek, tlifta. Għansa si koll għandhom fatal accident. Għalix bħajt istaqsijom ħafna fuq il-plating. Għax American style huwa l-iktar plating diffiċli fid-dinja kollha. Tifhem mela, Italjani jipplejtjaw goff, però jużaw ħafna r-rukola, ħafna l-mozzarella, imma Taljani jifuku ħafna fuq il-flavor. Il-Franċiżi jipplejtjaw kollox petit u ħafna platti żgħar bħalla mużbux. L-Amerikani l-istess jipplejtjaw kollox kbir. Is-suma nkwetati biex taxxaq il-platt vera żgħir. Jiġifieri dik mhix dejn. Onesti dik kattiverja tagħna din is-sena illi l-pratt ħajkun mitfuq fuqhom. Issa naraw. Grazzi Daniel. Mhux problema dik. Insomma, grazzi xejn inti għand ir-rol tiegħek issa huwa li tikklassifikhom wara xulxin. Murdur, wara naqra. Fidejja. Kompetituri tagħna baqanna 15 il-minuta, ġifieri ibdaw aħsbu biex talqu.
5, 4, 3, 2, 1. Daqsek, iqfu. U issa waslet iktar parti eċitanti għaliex il-ġurija li ħatarawna ftit ieħor ma kellhomx aċċess li jaraw it-timijiet qed jaħdmu, ġifieri ma setgħux jorbtu qalbhom ma' xi ħadd partikolari u dawn huma l-ġurija li għażilna llum. Ġurija magħna llejla għandna lil Lea Hogg. Għal xi wħud Lea mhix wiċċ ġdid fuq it-televiżjoni lokali. Infatti Lea hi preżentatriċi kif ukoll blogger u nsibuha fuq ir-radju wkoll u ma jistax jonqos li titkellem fuq l-ikel jew xi riċetta bnina. Lea hi gradwata ta' Leitz, skola tal-ikel u l-imbid ġewwa Londra, iżda qatt ma ħadmet bħala xef. Lea kitbet 5 kotba, 2 fuq il-kultura u ovvjament 3 dwar riċetti. Jekk int mhux l-ewwel darba li qed tara dan il-programm segwejt l-ewwel staġun is-sena l-oħra mela l-isem Ray George żgur tiftakru. Ray George hu proprju rebbieħ tal-ewwel edizzjoni ta' din Malta Barbecue League u beda bin-namra lejn tisjir meta kien żgħir għax kien isegwi l-missieru jsajjar. U iktar ma beda jgħaddi żmien iktar beda jesperimenta bl-ikel, kemm riċetti lokali u kemm internazzjonali. Ray George jisqal li t-tisjir u web mill-ikbar delizzji tiegħu. Denise Dalton. Denise modella u stilla fuq il-medja soċjali fej fwieħed mill-profili li kella leħqet sa 55,000 follower. Pero Denise ħobb li kellu ukoll u propju fl-2020 fetħeb profil fuq il-medja soċjali bl-isem ta' Dalton Eats _MT. Fej tipprova l-ikel minn dak fast food għal-ikel fejn il-restorant ikun b'xi Michelin star u ovvjament ma jistax jonqos li tella xi ritratt. Nibdew? X'għamlu? Ejja, Nibdew? Ejja, ma huwa għandanti. Taħseb x'inhu da? Mina li surf and turf. Jien diffiċli biex ma toġobniex xi ħaġa titbera tkun ħażina biex ma toġobniex xi ħaġa. Tajba ħafna fil-verità. Bħala tiegħu ma jiena li qiegħda hemm, però kieku neħħi l-pineapple jiena. Issa intom ma nafx kif x'taħsbu bħala. Toma tajba ħafna. Jien oġbitni. Very nice. Il-presentation sabiħa Tajba ħafna. Ħafna. Jina naħseb American can be anything, imma jkun iktar mhijiex tradizzjonali Amerikana naħseb. Jkun iktar goffi su. Ma però presentation hija tajba ħafna. I like this one. U l-pron tajba ħafna. Ma toma tajba ħafna u xejn. Anka l-pineapple. Għalija 100% American. Jina rajt hot dog u għet mill-favoriti tijaj, mill-favoriti tijaj, ġifiri I'm excited for this one. US diner style. Ejja. This is what when I think of meta naħseb USA, this is USA. I mean... Imxew mal-konċett li huwa Amerikani, so bħal meta l-Amerika mhux ħasseb affarijiet ħafna nit u fissek mhux nit, imma huwa l-istil Amerikan propja, ġifieri għandek il-rol mimli jew laħam jew bixrim. Jiena personal ma tantx laqat. Anki jiena nippreferi l-ewwel platt, ma tippreferix? Anki jiena, anki iżjed istil tiegħi l-ewwel wieħed. Eżatt. Għax tisek ma tafx fejn se taqbad tikol. Ma nafx il-deċċiel biex tagħmel naqra chicken wings. Iktar nit. Le mhux nit, għawis affarijiet jisom. Ejja. Mhux veru, ma tista' tiem xejn tajjeb. Konċetta jiena li konċett Amerikan hekk. Imma wis affarijiet naħseb. Ma kif suppost jien personali. Forsi plate to share, u da, ma nafx. Ekku, jiena li għajet imxew mal-konċett tal-Amerika, ma gusti differenti. Mela bħala presentation dan ħafna ħjar minn ta' qabel. Number 2.
Ma jaqtalekx qalbek li għameta tħares. Le, u ma jidux daqsek. Daqsek. Kienem wis Inti tħobb naqra kuffaġni. Ejja, jien personali, imma kif inhu jiet neat. Aha. U xortam konti Xaqleb ta' naqra li tekel. Turkish food jisu. Aha. Let's try it. Tajb. Da, vera. Tajjeb, Tajjeb. laħam ġabni ħafna. Ta' naqra partikolari, ma nafx. Hemm xi frott fih. Il-pineapple. Pineapple u peach naħseb. Tajb ħafna. Laħam perfett. Raġaw, nfakru illi ħankunu qed nibbażaw it-tim rebbieħ skont il-ġurija illi ma tafx it-tim minnu. Għalihom intom numru. Tajjeb, il-1, il-2 u 3. Tajjeb. U inti taf minn huma u taf kif sajru u taf xamlu u anka tħalt fikċina magħhom. Mela, tajjeb il-għajdu li kien hemm bil unanimu kemm bejn il-ġurija li ma tafx min kif ukoll biex xef li kien jaf min qiegħed isajjar. U t-tim rebbieħ tas-serata li ħajkollu wkoll ir-reċetta tiegħu li ħatmur fuq il-ktieb ta' riċetti brisq li LS li jintkom ukoll tistgħu tixtru huwa Jasbar! Bħala ħin konna din tajjeb, ġifieri għax pjanajna kollox, imxejna kollox ġifieri pass pass. Bħala ħin ma nistax ingerger fuq. Morna iktar, ovvjament inti l-ewwel ma tolqot lajn. It-toma hija importanti, però l-ewwel ma tolqot lajn kif provajt nispjegalu. U naħseb li dik il-fattura nitna wkoll, ġifieri kellna żewġ timijiet oħra li kienu kapaċi, bdejt nara xi bdew jagħmlu, ġifieri kien hemm tieni tim kellu l-istess ingredient tagħna li kien il-lobster. It-tim ta' warajna, orajt ma kellux ir-ribaj, però kellu t-taljata li kien biċċa laħam. Ġifieri kellna nikkompetu ma' żewġ timijiet li kienu up to standard ħalli nkunu qed nitkellmu, ġifieri ma konniex qed nikkompetu ma' żewġ timijiet tfal żgħar, kienu konna qed nikkompetu ma' żewġ timijiet tajbin. L-importanti li żammejna l-kalma mxejna jitfit u naħseb li għalhekk wasalna fejn wasalna. U dejt wassalna l-iktar moment antipatku kważi. U eċitanti. Is-sir tafhom. Il-ftit verità kull ma tqajna ftit minuti vera s-sir tafhom. Verità €5,000 minn l-unur ukoll tkun iċċemmi. Għalej ħammorru. Issa, mela, minn hawn Daniel jiena nixtieq nistiednek li intuhom il-riżultat wara il-votazzjoni tal-ġurija. Mela, skont il-ġurija illi ma jafux minn sajjar, tajjeb ġast jafu n-numru, fit-tieni post klassifikaw Arendar Gourmet. U fit-tielet post klassifikaw Up and Smoke. Issa, Daniel inti għandek 10 punti li tista' tihom il-min trid. Jeb, issa l-ewwel 10 punti. U kemm qegħdin il-punti dan? Ġifieri qed ngħidu għandu 60 punt dan it-tim u 48 punt dan it-tim. Ġifieri bl-10 punti tiegħek li minħattihom. Diffiċli ma faċli fl-istess ħin. L-10 punti tiegħi jiena ħantihom Up and Smoke. Up and Smoke, però sfortunatament bl-10 punti xorta jibqgħu żewġ punti taħt Arendar Gourmet u għalli jmiss jgħaddu l-Arendar Gourmet u sfortunatament nitilfu lill-Up and Smoke. Ma ħadniex l-10 punti, imma konna biżejjed biex nkunu. Il-ftit li għamilna mill-plat li l-istana namlu, għamilni xsewa għax aħjar namlu ftit u jkun sewa bħala kwalità. Allura naħseb dik ġabritina ħafna li dak li għamilni xsewa. Eżatt, u orajna wkoll kellhom raġun, il-judges kellhom raġun, għax għalhom ħabba għax qishom kebab, imma verament huma skewers, it's American, meta tgħid tagħmel xi ħaġa American, conglomerate tal-pajjiżi kollha. Għalhekk għandna l-50 stilla u 13 stajl. it-tim li se jħallina llum se jieħu car wash grazzi għal pit stop u s-set kollu tar-relish wraps għal laħam differenti kif ukoll bord biex isservi fuqha. Grazzi kbira lilek Daniel illi arġejt taħtinna is-sensiela bħala nibda bih jiena xufier.
Fier, ġifiri li għamdu għajdu l-ek Mux ekku. Daniel, aħna fisem id-Danos, aħna fisem il-Malta Barbecue League, nawgurawlek l-isbaħ futur, Thank you, napprezza. Grazie Thank you. Grazie ħafna Thank you l-istedina. U hekk għandna l-ewwel tnejn li tista' tgħid għaddejjin qrib il-5,000 euro. Minn hawn nixtieq ringrazzja ħafna l-sponsors tajjeb li jagħmlu dan il-programm possibbli kif rajtu s-setup huwa quite big kif jgħidu l-Ingliżi. Ekku, Allura jirrikjedi ħafna input. nirringrazzjaw ukoll il-kompetituri kollha u llum ir-riċetta tal-Jesbos ħatkun qed titniżżel fuq il-ktib ta' riċetti li intkom tistgħu takkwistaw u bil-flus tagħkom ħadkunu qed tgħinu lill-ALS Malta. Aħna narawkom il-ġimgħa tieħla saħ. The Malta Barbecue League jirringrazzja lil NG għall-ixkaffar fis-supermarket. Luke's Furniture tal-mejda tal-ġurija li t-tim rebbieħ barra l-5,000 euro sejħu miegħu id-dar. Alka Ceramics għal-platti. www.malta-farms.com għal-ħaxix frisk. U intom in-nies tad-dar tistgħu tirħu dan il-barbecue tal-Budweiser. Billi, tibatunna ritrattakom qegħdin issajru, ibatuha fuq il-paġna tagħna.